tlesta x-xogħol fil-bitħa tal-Università l-Qadima fil-Belt Valletta. Dan ix-xogħol ta' restawr jifforma parti minn numru ta' interventi li qegħdin iseħħu permezz tad-Direttorat tar-Restawr fuq l-Università Antika li lejn tmiem is-seklu 16 kienet binja tal-Ġiżwiti biex imbagħad fi żmien il-Gran Mastru Manuel Pinto de Fonseca l-Università bdiet topera minn din il-binja. Din il-bitħa illum narawha b'5 arkati fuq naħa u 4 fuq naħa oħra. Dan ix-xogħol ta' pavimentar sewa €136,000 u tlesta ftit tal-ġimgħat ilu. Waqt dawn ix-xogħlijiet reġgħu instabu l-pedamenti tal-kmamar fil-bitħa li kienu bnew fis-seklu 17 li ġew dokumentati u mottija mill-ġdid. Meta tlestew dawn ix-xogħlijiet ingħataw il-ġdid lill-bitħa tal-Università l-Qadima u tneħħa l-konkos u l-madum li kien hemm. Dan fil-waqt li nbidlu l-katusi li kien hemm taħt l-art. Permezz ta' dawn l-interventi qed tingħata lura l-glorja li ħaqqa din l-Università li tinsab fiċ-ċentru tal-Belt Kapitali tagħna u li ġor magħha sinifikat storiku. Dan tennieh il-Ministru tal-Kultura Owen Bonnici waqt iż-żjara tiegħu fuq is-sit. L-ewwel fażi fuq l-interventi tal-Università l-Qadima kienet dik tar-restawr tal-Bejt tal-Knisja tal-Ġiżwiti. Xogħlijiet oħra kienu jinkludu l-faċċati tal-Knisja u tal-Università l-Qadima li tagħti fuq in-naħa ta' San Kristofru. Dawn il-faċċati għad fadlilhom karatteristiċi oriġinali fejn għadhom jidhru wkoll anke sinjali tal-gwerra fejn saret attenzjoni sabiex dawn is-sinjali jiġu konservati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.